L-Aġenzija Project Green li hija inkarigata mill-implementazzjoni tal-proġett tar-riġenerazzjoni ta' Triq Sant'Anna fil-Furjana komplet tikkonsulta u tisma' msieħba ewlenin f'dan il-proġett, fosthom ir-residenti infushom kif ukoll sidien ta' negozji li joperaw minn din it-triq ewlenija. L-ewwel fażi ta' dan il-proġett se tkun qed tara partijiet minn din it-triq jingħataw lura lill-komunità bil-karreġġjata ta' ġewwa direzzjoni lejn il-Belt Valletta tinbidel f'żona pedonali. Isir xogħol ta' restawru fuq il-loġoġ taż-żewġ naħat u tiġi installata sistema ta' dawl moderna li tagħti ġieħ lill-arkitettura storika ta' Triq Sant'Anna. Il-konsultazzjoni saret taħt il-loġoġ stess fejn dawk preżenti jingħataw iċ-ċans li jaraw bajnejhom kif se tiġi trasformata din it-triq. Ġew ippreżentati wkoll il-proposti għax-xogħlijiet ta' restawr u kif finalment se tkun qed tidher Triq Sant'Anna wara li tiġi riġenerata u mħaddra biex bekk tkun tista' titgawda kemm ir-residenti Furjaniżi, in-negozji li joperaw minnha u viżitaturi oħra li jiffrekwentawha jew jgħaddu minnha. Il-perit Ruth Kassargalja, waħda minn dawk li qed tmexxi dan il-proġett, iddiskrivit dawn id-diskussjonijiet bħala kruċjali. Tkellimna ma' residenti, tkellimna u konsultajna ma' nies betajiet varji u anke negozji, qegħdin inħarsu li nikkreaw spazju u nimlew il-loġoġ b'attività. Qegħdin naraw ukoll li nkunu qegħdin nirrestawraw il-loġoġ fi Triq Sant'Anna biex nerġgħu nagħtuha dak il-valur storiku u estetiku li ħaqqa biex ukoll in-nies jistgħu jgawduha. Tkellmu wkoll żewġ residenti Furjaniżi. Residenti sta ngħid li proġett oġobni ħafna, proposti kienu tajbin, huma pożittivi ħafna anki għall-riġenerazzjoni tal-Furjana. Proġetti li dan imur lura l-2014, meta minn studju minn diversi għadiet ħareġ, at least jibda minn Triq Sant'Anna li għandha tkun il-mera tal-Furjana. Napprezza ħafna ġifieri l-isforzi sar biex tiġi rranġata triq. Tajt il-kontribut tiegħi ġifieri permezz ta' suġġerimenti kemm fir-rigward ta' l-iżvilupp turistiku. Tajjeb li għandu jsir għax Triq Sant'Anna hija għandha tingħata ċertu valur, mhux għar-residenti biss imma anke għat-turiżmu. U napprezzaw ħafna ġifieri dak li se jsir. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Joseph Kuxkieri, spjega illi bħalissa għaddej studju dettaljat u tekniku ta' traffiku li analizza l-impatt tal-proġett fuq il-moviment ta' traffiku f'dik iż-żona biex bekk l-iżvilupp pedonali fil-fażijiet futuri ikun jista' jiġi deċiż abbażi ta' studji tekniċi flimkien ma' Transport Malta. Bħalissa Project Green qed taħdem fuq iktar minn 120 proġett b'valur ta' 350 miljun euro, b'aktar minn 20 spazju miftuħ u riġenerazzjoni ta' widien isiru f'dawn l-aħħar sentej.